Fil-qorti komplet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront ta' tliet pulizija Rika Mifsud Grek, Jurgen Falzon u Luka Brinkat li huma akkużati bi vjolenza eċċessiva u bil-ħtif ta' persuni barranin fost affarijiet oħra. Fi seduta preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud telet fuq il-pedana tax-xhieda infermiera mill-Isptar Monte Carmeli li qalet li wieħed mill-allegati vittmi kienu jabbuża mid-droga u li ġieli għeddet lil ħaddiema tas-saħħa fl-isptar. Xedu wkoll numru ta' uffiċjali tal-Pulizija li spjegaw il-mument meta ġew arrestati l-kuntistabli li bħalissa jinsabu sospiżi mill-korp. L-uffiċjal Daniel Xkembri mit-taqsima ta' reati maġġuri xed li arresta lil Luka Brinkat u qal li fit-tfittxija li saret f'daru u fil-kamra tas-sodda sabulu mus. Is-Surġent Alex Gawxi qal li kien hemm pulizija li tkellmet miegħu u qaltlu li kienet marret ma' tliet akkużati waqt ronda. Hemmhekk ġabru raġel ta' karnaġġjon skur u tawh daqqit f'sidru u fil-kustilji li wasluh biex intilef minn sensieħ. Ir-raġel tħalla fuq il-post. Is-Surġent Gawxi qal li pulizija ieħor qallu kif aktar minn darba kienu jaraw nies reqdin barra u l-akkużati kienu jixxokkjawhom bit-taser u jagħtuhom daqqit f'wiċċhom. Żied jgħid li qallu li darba fħal qormi sawtu Afrikan u għadbulu ġebla. Kien imiss lis-Surġent Donna Frando Magro li xedet li fil-kexxun ta' Mifsud Grek sabet ukoll mus u li fil-karozza sabet bot pepper spray. Dan fil-waqt li fil-loker ta' Brinkat flassa sabulu mus u torċ li jaħdem bħala taser u li mhux tal-korp.